ir-riżultat ta' referendum nissel ferħ kbir fost il-kaċċaturi u l-qraba tagħhom. Filwaqt li kien hemm min għażel li jiċċelebra fil-fond ta' qalbu, oħrajn għażlu li joħorġu fit-toroq Maltin. Kif mistenni mijiet inġabru fil-qalba tar-Rabat fejn numru kbir ta' kaċċaturi esprimew il-ferħ tagħhom. Bħal-Ormi wkoll kienet organizzata ċelebrazzjoni spontanja. Fir-Rabat il-kaċċaturi kellmuna dwar il-mumenti ta' tensjoni sakemm ħareġ ir-riżultat u kif l-aħbar li ħadu bejn l-10:30 u l-11 ta' filgħodu għalihom fissret nifs kbir. Ifisser paċi lejn il-Maltin u l-Awċin kollha għax fehmu s-sitwazzjoni tagħna. Dawn li votawna emnu li kienu minn dejjem ilhom xi 40 sena jiktbu u jissaġeraw għax dawn kien l-istess nies li kienu jgħidu li naqbdu l-miljuni. Provaw naħħulna u ma rnexxilhomx naħħu. Għax min jitwielet b'delizzju ma tistax taqtaħulu. Għalija jien qishom qataw li saqajja. Ma jistax ikun il-bniedem jerba' ħoġġet mill-Ewropa bid-drittijiet kollu tagħna u mbagħad ħadd ieħor għax ma jogħġbux għax hu kontra l-kaċċaturi irid inaħħihulna. Għax jisħoqilna maħna trabbejna f'dal-ambjent dejjem għal-kaċċaturi, immorru nikkaċċjaw u dejjem nobdu il-leġijiet tagħna. Aħna dejjem stinkajna u għamilna kollox kif suppost, vera ċertu nies ħamġuna li jenna u vera għana m'għandniex qattelin tan-nies u ċertu affarijiet. Kienna daw is-xhur kulħadd miġuħ kif ħajġi r-riżultat sa fl-aħħar ħareġ favorina.